Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 16 ta' Marzu 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżies Ħuti, l-Għodwa tajba. Il racconto biblico con il Ir-rakkont Bibliku bil-lingwaġġ simboliku tal-epoka li fih inkiteb epoca in cui fu scritto, jgħidilna ħaġa impressjonanti. Dio fu Alla tant iddispjaċih għall-ħażen li kien infirex fost il-bnedmin, degli uomini tant li kien sar stil ta' ħajja normali, li hu ħaseb li żbalja li ħalahom u qataħħa li jneħħihom. decise di eliminarli. Una Soluzzjoni radikali. Seta' jkollha wkoll implikazzjonijiet paradossali ta' ħniena. soluzione di misericordia. Niente più Daqshekk bnedmin, daqshekk storja, daqshekk ġudizzju, daqshekk kundanna. condanna. E molte vittime U ħafna vittmi predestinati għal korruzzjoni, għal vjolenza, għall inġustizzja kienu jiġu meħlusa għal dejjem. non accade Forsi dan ma jiġrix lilna wkoll mifnija mis-sens ta' impotenza kontra l-ħażen jew iddemoralizzati mill-profeti tal-iżventura li naħsbu li kien ikun aħjar kieku ma twelidna xejn. nati. Għadna nagħtu importanza lil ċerti teoriji riċenti li jikkundannaw l-ispeċi umana bħala dannu evoluttiv għall ħajja fuq il-pjaneta tagħna. Kollox hu negattiv? Le. Fil-verità, aħna taħt pressjoni esposti għal tqanqiliet opposti li jgerfxulna moħħna. Rendono confusi. Da un lato Min-naħa għandna l-ottimiżmu ta' żożija eterna imkebsa mill-progressi straordinarji tat teknoloġija li tpinġi futur mimli magni iżjed effiċjenti u iżjed intelligenti minna li se jfejqu l-mard tagħna u jaħsbulna għal soluzzjonijiet aħjar biex ma mmutux, id-dinja tar-robots. robots, no? Dall'altra parte Min-naħa l-oħra, il-fantażija tagħna tidher dejjem iżjed konċentrata fuq ir-rappreżentazzjoni ta' katastrofi finali li teqridna. quello che succede Dak li fil-fatt jiġri jekk ikollna gwerra atomika. il giorno L-għada li jseħħ dan jekk inkunu għadna hawn, ġranet u bnedmin, ikollna nerġgħu nibdew mix-xejn. Neqirdu kollox biex nerġgħu nibdew mix-xejn. non voglio Ma rridx nibbanalizza it-tema tal-progress naturalment, sembra che il imma donnu simbolu tad-dilluvju qed jerġa' jitla' fil-wiċċ tal-inkonxju tagħna. la pandemia attuale Il-pandemija attwali mill-bqija tpoġġi piż mhux ħafif fuq il-ħsieb imtajjar tagħna fuq x'inhu dak li jiswa għall-ħajja u għad-destin tagħna. per il suo destino. Nel racconto biblico Fir-rakkont Bibliku, meta jiġi biex isalva l-ħajja tal-art mill-qerda u mid-dilluvju, Alla jafda l-biċċa xogħol lill-fedeltà tal-ixjieħ fost kulħadd. fedeltà Noè, il-ġust. il giusto Noè. La vecchiaia Ix-juħija se salva d-dinja, nistaqsi. F'liema sens? U kif se salva lid-dinja ix-juħija? e quale U x-xefaq x'inhu? la vita Il-ħajja li hemm mill-mewt jew biss is-sopravivenza sad-dilluvju? una parola di Gesù Kelma ta' Ġesu li tfakkar fi żmien Noè tenna ninżlu iktar fil-fond tat-tifsira tal-paġna Biblika li għadna kemm smajna. Gesù parlando Ġesu, meta jitkellem fuq l-aħħar żminijiet, jgħid: giorni di Noè u bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. mangiava Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jiżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. Noè entrò nell'arca e venne il Imbagħad ġie d-dilluvju u qeridhom kollha. in effetti Fil-verità, li nieklu u nixorbu, li niżżewġu huma ħwejjeġ normali ħafna u ma jidhrux li huma eżempji ta' korruzzjoni. Fejn qiegħda l-korruzzjoni? Fejn kienet il-korruzzjoni f'dan? Fir-realtà, Ġesu jpoġġi l-aċċent fuq il-fatt li l-bnedmin meta jillimitaw ruħhom biss għalli jgawdu l-ħajja, jitilfu saħansitra l-perċezzjoni tal-korruzzjoni li tissagrifika d-dinjità tagħha u tintoska s-sens tagħha. quando Meta nitilfu l-perċezzjoni ta' x'inhi l-korruzzjoni u l-korruzzjoni ssir ħaġa normali,
Kollox għandu l-prezz tiegħu, kollox. Nixtru, inbijaw, opinjonijiet, atti ta' ġustizzja. Dan fid-dinja tan-negozju, fid-dinja ta' tant mestieri u komuni. Tanti mestieri e comuni. U ngħixu bla ħsieb ta' xejn ukoll il-korruzzjoni, bħalli kieku kienet parti min-normalità tal-ġid tal-bniedem. Meta inti tmur biex tagħmel xi ħaġa u dik il-ħaġa tieħu l-ħin, dak il-proċess ikun xi ftit bil-mod. Kemm drabi tisma' min jgħidlek, jekk tagħtini xi ħaġa iżjed naġġilha din, ħafna drabi agħtini xi ħaġa iżjed u nħaffef iktar. Dan nafuh tajjeb, il-kol kemm aħna. Id-dinja tal-korruzzjoni tidher parti min-normalità tal-bniedem u din hi ħaġa veru kera. Dalgħodu tkellimt ma' wieħed li qalli b'din il-problema f'pajjiżu. Il-ġid tal-ħajja jkun smawh u jgawduh mingħajr l-iċken ħsieb tal-kwalità spiritwali tal-ħajja. Mingħajr kura għall-abitat tad-dar komuni. Jisfruttaw kollox, mingħajr ma jagħtu każ ta' tbatija u tal-avviliment li ħafna jispiċċaw ibatu u lanqas tal-ħażen li javvelena l-komunità. Sakemm il-ħajja normali tista' timtela bil-ġid, ma jinteressanix naħsbu f'dak li jbattala mill-ġustizzja u mill-imħabba, imma jien mhux tajjeb qiegħed għaliex għandi naħseb fil-problemi, fil-gwerer, fil-miżerja umana, f'daqstant faqar, f'daqstant ħażen, le, jien sew għaddej, ma jimpurtanix mill-oħrajn. Dan hu l-ħsieb inkonxju li jżommna għaddejjin biex ngħixu fi stat ta' korruzzjoni. Il-korruzzjoni tista' ssir normalità, nistaqsi. Ħuti, b'xorti ħażina iva. Nistgħu nieħdu n-nifs fl-arja tal-korruzzjoni kif nieħdu n-nifs tal-ossiġnu. Imma din ħaġa normali, jekk trid xi ħaġa nagħmililek malajr, kemm se tagħtini? Normali. Normali. Imma ħaġa kera mhix tajba. X'inhu dak li jiftħilha t-triq? Ħaġa waħda, li wieħed ma jagħti każ ta' xejn ħlief tiegħu innifsu. Dan hu x-xagħaq li jiftaħ il-bieb għall korruzzjoni li tinfed fil-fond tal-ħajja ta' kulħadd. Il-korruzzjoni tikseb vantaġġ kbir minn dan in-nuqqas ta' ħsieb li mhuwiex tajjeb. Meta għal xi ħadd jgħaddi kollox u ma jimpurtax mill-oħrajn, dan in-nuqqas ta' ħsieb idajjef id-difiżi tagħna, idallam il-kuxjenza u jagħmilna anki jekk ma rridux kompliċi. Għax il-korruzzjoni qatt ma timxi waħedha, persuna dejjem għandha kompliċi magħha u l-korruzzjoni dejjem titwessa. Ix-xjuħija qiegħda f'pożizzjoni adattata biex tara fl-ingann ta' din in-normalizzazzjoni ta' ħajja ossessjonata bit-tgawdija u battala mill-interjorità. Ħajja bla ħsieb, bla sagrifiċċju, bla interjorità, bla ġmiel, bla verità, bla ġustizzja, bla mħabba. Dan kollu hu korruzzjoni. Is-sensibilità speċjali tagħna xjuħ tal-età anzjana għall-attenzjoni, għall-ħsibijiet u s-sentimenti li jagħmluna umani għandha ssir mill-ġdid vakazzjoni ta' ħafna u tkun għażla ta' mħabba tal-anzjani lejn il-ġenerazzjonijiet il-ġodda. Aħna li nistgħu nagħtu l-allarm nafżaw lil kulħadd. Iftħu għajnejkom sew għax din il-korruzzjoni u ma twaslek imkien. L-erf tax-xjuħ għandna bżonnu ħafna illum biex neħduha kontra l-korruzzjoni. Il-ġenerazzjonijiet il-ġodda minna xjuħ, minna l-anzjani qed jistennew kelma li tkun profezija li tiftaħ bibien u perspettivi ġodda barra minn din id-dinja ta' ħsieba mtajjar, id-dinja tal-korruzzjoni li drat il-ħwejjeġ korrotti.
Il-barka ta' Alla tagħżel ix-xjuħija minħabba f'din il-kariżma umana u li tagħmilna umani. X'sens fiha x-xjuħija tiegħi? Kull wieħed u waħda minna xjuħ nistgħu nistaqsu lilna nfusna. Is-sens huwa dan li nkun profeta kontra l-korruzzjoni u ngħid lill-oħrajn ieqfu, jiena mxejta dik it-triq u ma twasslek imkien. Issa jiena se ngħidlek minn xiex għaddejt jien. Aħna l-anzjani għandna nkunu profeti kontra l-korruzzjoni, kif Noè kien il-profeta kontra l-korruzzjoni ta' żmienu. Għax kien l-uniku wieħed li fih fada Alla. Jien nistaqsi lilkom kollha u nistaqsi wkoll lil nnifsi. Qalbi miftuħa biex inkun profeta kontra l-korruzzjoni tal-lum. Hemm ħaġa kera meta l-anzjani ma jimmaturawx u jixjieħu bl-istess drawwiet korrotti taż-żgħażagħ. Biżżejjed naħsbu fir-rakkont Bibliku tal-imħalfin ta' Sużanna huma l-eżempju ta' xjuħija korrotta. U aħna biex xjuħija bħal din ma nkunux kapaċi nkunu profeti għal ġenerazzjonijiet iż-żgħar. U Noè hu l-eżempju ta' din ix-xjuħija li tnissel. Mhijiex korrotta, imma tnissel il-ħajja. Noè ma jagħmilx prietki, ma jgergirx, ma jilmentax, imma jieħu ħsieb tal-futur tal-ġenerazzjoni li tinsab fil-periklu. Aħna l-anzjani jeħtieġ nieħdu ħsieb taż-żgħażagħ, tat-tfal li huma fil-periklu. U jibni l-arka li tilqa' fiha bnedmin u annimali. Fl-għoża l-ħajja fix-xejriet kollha tagħha, Noè jwettaq il-kmand ta' Alla billi jtenni l-ġest ħelu u ġeneruż tal-ħolqien li fir-realtà huwa l-istess ħsieb li jnebbaħ il-kmand ta' Alla, barka ġdida, ħolqien ġdid. Il-vokazzjoni ta' Noè tibqa' dejjem attwali. Il-Patriarka Qaddis jeħtieġ jinterċedi għalina mill-ġdid. U aħna, irġiel u nisa ta' ċerta età, biex ma ngħidx xjuħ għax forsi jkun hawn min joħodha b'offiża, ma ninsewx li għandna l-possibilità tal-erf li nistgħu ngħidu lill-oħrajn ħares din it-triq tal-korruzzjoni ma twasslek imkien. Aħna jeħtieġ inkunu l-inbit it-tajjeb li fl-aħħar meta jkun mobbi bis-snin jista' jwassal messaġġ tajjeb mhux ħażin. Illum insejjaħ lil persuni kollha li għandhom ċerta età biex ma ngħidx xjuħ. Attenti, intom għandkom ir-responsabbiltà li tikkundannaw il-korruzzjoni umana li fiha qed tgħixu u li fiha jibqa' għaddej dan il-mod ta' ħajja ta' relattiviżmu totalment relattiv. Bħalli kieku kollox kien leċitu. Ejjew nimxu l quddiem. Id-dinja għandha bżonn, għandha ħtieġa ta' żgħażagħ qawwija li jimxu l quddiem u ta' xjuħ għorrief. Nitolbu lil Mulej il-grazzja tal-erf.